Il-Prim Ministru kompla jinsisti li se tkun qed tgħaddi tiegħu fil-proċess ta' ħatra ta' prim imħallef għal pajjiżna. F'diskors politiku ta' madwar sija l-Prim Ministru Robert Abela dawwar il-ħatra tant importanti ta' prim imħallef għal pajjiżna f'ballun politiku sabiex ikompli bl-attakki tiegħu fuq il-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn iddikjara li jekk dan il-proċess mhux ħatgħaddi tiegħu mela hu mhux ħajċedi pulzier. Allora ħankun ċar. Jiena mhux se nċedi pulzier. Fil-fatt fid-diskors tiegħu Robert Abela insista li fis-snin passati kien hemm qbil b'mod unanimu dwar isem ta' prim imħallef. Iżda għaliex din id-darba l-qbila du ma ntlaħaqx, il-Prim Ministru insista li din hija kattiverja sempliċiment għaliex m'għaddiċ tiegħu. Tantu hekk li saħansitra spiċċa jżeffen il-proċess li bih inħattret il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono fejn iddikjara li l-kundizzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien u ċoe li dawk li kienu jagħmlu parti mill-kabinett tal-Ministri ta' Joseph Muscat ma setawx ikunu fl-ola kariga ta' pajjiżna hija wkoll nuqqas ta' irġulija. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru kompla bir-retorika ta' biża' u instabilità fejn kompla jipprova jbeżża l-poplu bi kriżi kostituzzjonali li anka skont analiżi indipendenti kienet impossibbli li tiġri u li anzi kien propju l-Prim Ministru stess illi daħħal lil pajjiżna fi kriżi politika meta ressa isem quddiem il-Parlament mingħajr ma kien hemm qbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Iżda l-Prim Ministru Abela għażel li attakka anke lil dawk illi mhux qed jaqblu mal-aġir tiegħu billi żeffen lil prim imħallef attwali Mark Ketkuti. Xofer kien li jdaħħal il-pajjiż fi kriżi kostituzzjonali sakemm hemm min qed jipprova jiddefendi u jgħid li dan mhux vera. Jgħidu hekk għaliex it-telefonata mill-prim imħallef tal-lum miegħi saret u ma ħadd iżjed. Intant f'dan id-diskors politiku, Robert Abela għamel referenza għar-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali fejn konvenjentament għażel illi ma jsemmix kif dan l-istess rapport iddikjara li l-mudell ekonomiku f'pajjiżna mhux sostenibbli.